kemm tkun ħaġa sabiħa illi kieku Sidna Ġesu Kristu li jaf sewwa il-qagħda spiritwali ta' kull wieħed u waħda minnha kif qegħdin bħalissa dwarna jgħid l-istess kliem li qal lill-Knisja ta' Efesu. Dak il-kliem li għadna kemm smajna ftit ilu fit-tieni kapitlu tal-ktieb ta' Rivelazzjoni. Naf l-emejjel tiegħek. Ħini ta' bilħaq il-bniedem li l-emejjel tiegħu, l-opri tiegħu, huma magħrufin u huma aċċettati mill-mulej. Il-bniedem li l-fidi tiegħu mhijiex biss fil-kliem, fidi mejta, hija fidi ħajja, fidi evanġelika, fidi li hija mżejna bl-opri. Però l-ħasra hija li għal xi wħud minnkom dal-kliem ma joġġ. Dwarkom dispjaċir qabli ngħidu Ġesu ma jistax jgħid dan il-kliem għaliex ftit li xejn opri f'ħajjitkom. Fit-tarif forsi u fil-kliem tibrillaw, d-dottrini li tallimtu, però ma tiġu għall-prattika forsi naqra batuti. Mhux biss naf l-emejjel tiegħek jgħidilna Sidni imma wkoll naf it-taħbit tiegħek. Ħafna Kristjani għandhom emejjel opri tajba, però ftit huma dawk li jaħdmu għall-mulej u li jistinkaw għall-mulej. Allura mhux biss li tgħix għall-Kristu, imma wkoll li tistinka u tirsisti bħala għaddej fl-għalqa tiegħu. U nċidirlek dwarek illum Kristu jista' jgħid naf it-taħbit tiegħek jew aktar jgħid naf l-għas tiegħek, naf l-apatija tiegħek, naf it-telqa tiegħek. Kristu jgħid ukoll naf is-sabar tiegħek, jew aħjar il-perseveranza tiegħek. Xi wħud taħdmu vera, tagħmlu xogħol utli u tagħmlu sew. Però jgħaddi żmien u tibdew tbattu. Jgħaddi ftit ta' żmien u tibdew tajjew. Tibdew biċċa xogħol, tibdew ministeru, ittajru n-nar kif ngħidu bil-Malti, però mbagħad wara ftit tmajnaw. Ma tibqgħux tipperseveraw bl-istess enerġija li bdejtu biha. Min jaf kemm hawn fostna li dwarkom Ġesu jista' jgħid naf il-perseveranza tiegħek. U min jaf dwar min fostna Kristu jista' jgħid ukoll naf li ma tiflaħx ħażiena u ttestjajt lil dawk li jsejħu lhom infushom apostli iżda mhumiex u sibthom folot. Ċertament li inti taf id-differenza bejn il-verità bejn l-erru l-iżball, bejn id-dottrina vera u dik falsa, iżda forsi bl-iskuża tal-imħabba, tal-unità, tal-ekumenizmu, qed taħmel l-ereżija, qed taħmel it-talim fals, id-dottrini folots. Innutajtu li Kristu jiffaħħar lill-Efesin għan nuqqas ta' tolleranza tagħhom. Nuqqas ta' tolleranza lejn l-għallima folots u lejn l-ereżija. Jista' jgħid dan dwar Kristu llum jew le. U fl-aħħar nett, Kristu qal ukoll naf li batejt u kellek is-sabar jew l-perseveranza u tħabat minħabba f'ismi u ma jgħidx. Dawn il-Kristjani f'Efes ikunu ilhom xi 40 sena xi wħud minnhom hemm indu twaffqet il-Knisja. Jitħabtu, raw persekuzzjoni, afflizzjoni, tfixkil, tbatija u xorta mejjewx. Xorta baqgħu fidili għas-sejħa, xorta baqgħu ikunu xhieda fil-post fejn Kristu poġġihom. U inti tista' tgħidlek ukoll jista' Sidek jgħidlek dwarek illum għadek qed tippersevera fil-fidi, għadek qed ixxandar l-istess Evanġelu, jew nkella minħabba d-diffikultajiet li ntoppi, id-diżappunt li tieħi l-qalb waqaft. Eżiż ta' bilħaq immisna nħossuna grati. U nirringrazzjaw il-Alla jekk b'umiltà u b'onestà kapaċi ngħidu li dan il-kliem jgħod ukoll għalina illum. Però jekk għattu attenti mat-tifhir il-mulej iżid ukoll it-twiddib. Madankollu ikompli Sidna, għandi dan kontrik, ħallejt l-ewwel imħabba tiegħek. Issa jekk il-kommendazzjoni tal-bidu tot tal-ftit minna, il-korrezzjoni tissa żgur tot tal-ħafna minna. Ġesu diġà kien ipprofetizzat ir-realtà meta qal
Għad jasal żmien fejn l-imħabba ta' ħafna tiksaħ. L-imħabba ta' ħafna għad tiksaħ. Ekku, id-deterjorament tal-ewwel imħabba jiġifieri li l-imħabba tiegħek lejn Kristu tiksaħ, tibret, tmur għall-ar, hija waħda mill-mardit spiritwali l-aktar komuni fostna l-Kristjani. M'hemmx għalfejn tkun ilek snin twal Kristjan, biżżejjed ftit xhur biex tibda tibridlek imħabtek. Dan normalment iseħħ fil-moħbi. Sħabek ma tantx jindunaw, ġieli jaqqas stess ma tinduna l-ewwel, ma jseħħx f'salt, f'kolb, imma jseħħ bil-mod il-mod, gradwalment. Bħal borma ma tibdix tali u tfur wara ġis sekondi, ma tkun ilha fuq in-nar, tisħon bil-mod il-mod sakemm fl-aħħar tali. Ħafna minna irrid nkunu onesti. Xi darba jew oħra żgur illi esperjenzajna bid-deterjorament tal-ewwel imħabba tagħna. Żgur waqajna lura. Jekk nkunu sinċira ma' nfusna. Wis probabbli anke fil-preżent ħafna minna għaddejjin minn xi forma jew oħra ta' dan id-deterjorament tal-ewwel imħabba. U għalhekk għandna bżonnu dal-messaġġ tal-lum. Jalla ma jkun hawn ħadd li jgħid isma' jien għaddej tajjeb da m'għandix bżonnu dal-messaġġ. Anke jekk hu veru nista' niggarantilek illi qed jasallek żmien fil-futur illi ħajkollok bżonnu. Għaliex qed jasal żmien fejn il-ħafna l-imħabba tal-ħafna għad tiksaħ. Għalhekk illum bl-għajnuna tal-Alla jien nixtieq l-ewwel nett infakkarkom f'xiex tikkonsisti l-ewwel imħabba, right? X'tip ta' mħabba kienet. It-tieni, ndejnkom tiskopru r-raġuni għala tliftuha. Jiġifieri il-kawża. U t-tielet nett nurikom x'għandkom tagħmlu biex terġgħu tirkuprawha. Ir-rimedju. Naraw x'tip ta' mħabba kienet, il-kawża li m'għadix hekk u wkoll x'nistgħu nagħmlu biex nerġgħu nirkupraw. Jalla l-Ispirtu Talla jbirek dan il-messaġġ biex dawk fostna illi għaddejjin minn dan id-deterjorament tal-ewwel imħabba niġġeddu u nerġgħu niskopruha. Mela x'tip ta' mħabba kellna fil-bidu? Tiftakru kif kontu fil-bidu li konvertejtu? Xi wħud minna rdu mmorru snin ilu. Forsi oħrajn mhux daqshekk, però mhux daqshekk diffiċli suppost. Għaliex dak li għaddejtu minnu, żgur ma jistax ikun insejtuh. Żgur li baqa' it-timbrat f'moħħkom, għalhekk tiftakru kif kontu f'dak iż-żmien l-ewwel imħabba li xi ftit jew wisq. Tlifna, nistgħu niddeskrivuha b'dan il-mod li ġejjara. Kienet imħabba dinamika, enerġetika, mimli enerġija. X'ħeġġa kellna dak iż-żmien? Ħeġġa l-kelmtu. Per eżempju, kieku stajna konna nibbelaw il-Bibja f'ġurnata. Min seta' jżommna? Bdejna naqraw, ħadd ma seta' jżommna bil-ħeġġa li kellna għal-kelmtu. Ma kienx tgħaddi ġurnata li ma konniex immorru naqbdu l-Bibja ħanaqraw iktar, ħansiru nafu x'fiha. Għaliex ożżejna kull kelma, kull kmand, kull weda, kull teddida, kollox kien prezzjuż għax kienet kelmtu. Dik il-ħeġġa tal-bidu. U illum forsi rari ssib ħin biex taqra silta kuljum. Tippreferi taqra gazzetta, tippreferi taqra xi romans, jew xi magażin. Illum insejt l-aħħar darba li forsi qrajt il-Bibja u skoprejt ħaġa ġdida, mhix ġdida xejn imma li skoprejta mill-ġdid, verità antika, insejt meta kien l-aħħar darba li qrajt u għadt wow mulej. Ilemmi li naqraw llum skoprejta mill-ġdid. Illum taqra però aktar x'tażel dak li hu ħafif, dak li jarraxlek widnejk, dak li ma jisfidakx, dak tilqgħu topjeġi rbieħ u terġi' taqra. Dak li hu tqil f'għajnejk, dak li jiċċalenġjak ta' veru, daka twarbu, taqbżu, taqrah malaj, għax tarah tqil. Kultant taqra ma kemm qed tapplika, kif kont tapplika fil-bidu, kull ma taqra trid tgħix, rari tapplika, rari tpoġġi fil-prattika dak li qed taqra fil-kelma tal-Alla. U x'ħeġġa kellna għat-talb, speċjalment għat-talb personali. Għajdu li intom jekk dak iż-żmien kellek bżonn li xi ħadd joqgħod jeqridlek u jfakrek u jikkarrab biex titlob kuljum.
Kellek bżonn xi ħadd żgur li le. Għajdu li kienx possibbli konniex nagħmlu ġranet maqtugħajn, ninħalqu hemm. Il-jieli sħaħ nitolbu ħadd ma jtellifna laqwa li nkunu mal-mulej. U llum għal darb'oħra għandek xort issib nofsija 3 kwarti kuljum biex tintaqa' miegħu fit-talb. Għax issa għandek wisq tagħmel, issa n-negozju, l-familja, l-passatemp, ħin ta' divertiment u mit-telf ħaġa oħra, mhux itaħallulek ħin. It-talba illum sar peace. Sar jajjik, tedjanti. Tiftakarx tibta talb kien dak iż-żmien frisk, mill-qalb, ferventi, mqabbad nar, u issa forsi sar ripetittiv, monotonu, ejja ħammorru għafittex il-lesti biex tħoss il-kuxjenza, teħfifli għax tlabt kull-jum, jew għamilt il-quiet time kull-jum. U xinajdu għal-ħeġġa, il-ħeġġa li kellna għall-laqat tal-Knisja u għax-xirka mal-aħwa. Tiftakru dak iż-żmien tiftaħ għajnejk filgħodu u tifraħ lillum il-Bible study, lillum il-prayer meeting, lillum il-ħadd u ser tagħti qima l-mulej. U l-ġurnata tiegħek tinbidel b'dal ħsieb fil-bidu li llum għandek il-laqa tal-Knisja. Tiftakru li ma kienx ikun hemm laqa li għalija int ma kontx tiġi u tiġi bħeġġa. Tiftakru kif kull ma kont tippjana, kull ma kien jinqal għalek, kont tippjana madwar il-laqgħa ta' Knisja, ma nistax tagħrix għax għandna prayer meeting ħin. Ma nistax tax illum immur nadura lil Alla. Kien jgħidulek ma tiffissax iż-żejjed, ħadd ma kien jikkonvinċik. Il-ħeġġa li kellek għall-laqat u x-xirka mal-aħwa. Ħallihom imaqdruk dak iż-żmien, qed qed tiffissa xorta. Kont impenjat għall-laqat ta' Knisja. Darb'oħra issa għandna xorti naraw kull nhar ta' ħadd. Għaliex? Għaliex daqqa minħabba x-xogħol, daqqa l-istudju, daqqa l-familja, daqqa t-temp, daqqa x'ma ħossniex tajjeb, daqqa dik u daqqa l-oħra. Però l-verità hi li tlift l-ewwel imħabba. Dik l-imħabba li kienet timlik bħeġġa u bżelu għal kelmtu, għat-tal personali u anke laqat u x-xirka mal-aħwa. L-imħabba li wkoll kellna fil-bidu, jekk tiftakru sew, kienet għamlitek sottomess u ubidjenti lejn Kristu. Tiftakru nerġa' ngħidilkom kemm kontu ubidjenti fil-bidu. Biżżejjed insiru nafu xi kmand, anke jekk dan f'moħħna forsi jmur kontra dak li konna naħsbu qabel, nilqgħuh, nagħlquh, irridu nobduh. Mill-ewwel arana naraw kif nagħmlu npoġġuh fil-prattika. Ridna nobdu. Nobdu dejjem, nobdu f'kollox, nobdu fil-pront, nobdu bil-ferħ. Immissa tisma' l-kmand tal-Alla waqt li taqra l-Bible, jew forsi tisma' xi pridka, però qed tara xi ħaġa oħra, xi ħaġa tiegħek personali, xi ħaġa tad-dinja, u warak tipprova tara kif se ddur ma' dak il-kmand. Kif se tiżgiċċa minn dak li Alla qiegħed jikmandak u qed jitlob minnek. Arak tagħmel il-kompromessi. Iwa ta' imma kompromessi. Tilab. Isek tiddilja, isek qiegħed tagħmel in-negozju. Jew nkella titrattieni biex tobdi. Kif ngħidu l-Alla taqlalu f'wiedu. Jitolbok xi ħaġa, kemm ilu jitlob ilek dik xi ħaġa. Kemm ilu issa. Mhux qabel, mill-ewwel. Immissa u għadek ma miltix. Titrattieni biex tobdi. L-imħabba li kellek fil-bidu kesħet. U dan tkun taf għaliex m'għadekx sottomess u ubidjenti kif kont qabel. U tiftakar kemm kont timxi ferħan fil-modijiet tal-Alla. Kont tiddi bil-ferħ, kont kuntent li miexi fi triqat ta' qdusija. Anke jekk daw it-triqat kienu stretti, dojoq, anke meta kont timxi u tħoss li taħt saqajk għandek iżrar il-ġebel u tissiba diffiċli, imma lilhom rid. Tibqa' fi triqat ta' qdusija. Ma kont lest li tibdilhom ma' xejn, sakemm tibqa' fit-triq id-dejqa. Żgur ma kontx ħatagħżel triq aktar faċli, aktar komda kif forsi qed tagħmel illum. Għaliex illum jekk
tkun sinċir miegħek innifsek tista' tiskopri li r-reliġjon għalik u l-prattiċi spiritwali tilfu il-leqqa tagħhom. Ġeremija qal id-deb it-tappan. Il-laqat, il-pritki, il-qari ta' kotba spirituali, il-Bible study, semmihom kollha. Saru jdejquk. Ftit ilu, meta kont medi b'daw il-ħwejjex, il-ħin kien itir. Tiġi spiċċat il-laqa, illum wara ftit tibda tiċċaqlaq, tibda tħares lejn l-arloġġ. Ħajsir il-ħin ħalli tfittex tmur id-dar. Forsi daqar television jew ma nafx jiena. Hekk. Qabel ma kontx hekk. Qabel qas kont tara itir il-ħin. Kont titlaq minn hawn fil-bidu iċċarġjat. Hemm li ferħ għax kont mitmuħ. Allura tlaqt u ħatejx tkompli tgħix għal Kristu f'dik il-ġimgħa, f'dik il-jum li kellek quddiemek. Però dan spiċċa. Dan għadda. Għaliex l-ewwel imħabba birdet. Ma dekx miexi fil-ferħ, bil-ferħ, fit-toroq ta' qdusija. U ħaġa oħra, x'ma konniex lesti nagħmlu f'dak iż-żmien tal-bidu. X'ma konniex lesti nagħmlu għal Kristu u għal kawża tiegħu, għall-Evanġelu. Ebda ostaklu ma kien itaqqanna qalbna. Ebda sagrifiċċju ma kien tqil wisq. Ebda prezz ma kien għol iżejjed. Bħall-armla fqira konna lesti nagħtuh kull ma għandna. Imbasta lilu u l-kawża tiegħu. Jiena llum, u forsi anke xi wħud minnkom tistaġbu meta tiftakru f'xi affarijiet li konna minna fil-bidu. Ngħid kif irnexxieli llum kont ngħid jisni kważi kont miġnun li nexxieli nagħmilhom dawk l-affarijiet fil-bidu. Llum nistaġeb. X'kien jippurtani x'jaħsbu lin-nies jew x'jgħidu l-oħrajn le. Imma li kont lessi nagħmel kollox għal Kristu. Però llum storja oħra. Illum x'jaħsbu n-nies, x'jaħsbu sħabi sar aktar importanti minn dak li jaħseb huma. Illum li noġob lilhom sar iktar priorità milli ninnoġob minnu. Biex nagħmel xi ħaġa għal Kristu inġibha bitqila. U r-raġuni għal dan hija x'tlift l-ewwel imħabba, l-imħabba tal-bidu. L-aħwa din. Din l-ewwel imħabba, din qed jirreferi għal din sidna u din l-imħabba li jridna nerġgħu niskopru u nerġgħu nieħdu lura. Għalhekk tajjeb li nistaqsu. Fejn tlifnija? Fejn tlifnija din l-ewwel imħabba? X'kienet il-kawża? U nistgħu nsemmu ħafna raġunijiet sewa xi wħud minnhom ovvji. Pereżempju dnub. Hija ovvja li jekk inti ħadd għandna xi dnub żgħar kemm hu żgħir, jekk inti għandek dnub li tibqa' imkakmat miegħu u m'intix ħadd tindem minnu, jekk ħadd tibqa' tagħmel kompromess f'ħajtek u ma tobdix, hija ovvja li dik ħadd tikkawżalek deterjorament tal-ewwel imħabba. Dak ovvja. Però ħansemmilkom xi oħrajn illi naħseb huma komuni ħafna u li mhux daqshekk magħrufin minna. Pereżempju, xi wħud minnkom tliftu l-imħabba tal-bidu minħabba d-dinja u l-materjaliżmu tagħha. Fejn qabel il-prijoritajiet tiegħek kienu spiritwali u eterni, issa saru iktar fiżiċi u tad-dinja. Illum aktar impreokkupat bil-ħwejjeġ ta' din l-art milli bil-ħwejjeġ tas-sema kif kont dari. Fejn qabel kont mehdi tieħu ħsieb lil ruħek u tmantnija bis-serjetà fil-waqt li ma kontx titraskura ħwejjeġ l-oħra, illum ħaġa oħra. Illum abbandunajta. Abbandunajta moħħok biss f'ġismek, fid-dera tiegħek, fix-xogħol, fil-gwadan li jkollok dar isbaħ, karozza aħjar, karozzi kbar, gawdija, divertiment, ruġ u felf ħaġa oħra. Din id-differenza. U għalhekk minħabba d-dinja l-imħabba tagħkom birdet, kesħet. L-imħabba ta' xi wħud minnkom kesħet ukoll minħabba li tħabbibtu man-nies tad-dinja. Tiftakru fil-bidu kif kontu żommu lilkom infuskom separati minn nies tad-dinja, tiftakru? Kif ma ridtu tkunu ma' ħadd ħlif man-nies Alla, kif ridtu biss il-kumpanija tan-nies Alla, kif l-għaxqa tagħkom kienet tintaqa' magħhom u titħaddet u ddiskuti fuq il-ħwejjeġ spiritwali. U issa tħabbibt man-nies tad-dinja, mhux tal-li mhix qed tiddejja magħhom imma wkoll qed tiggosta l-kumpanija tagħhom.
tispiċċa tajtu hija m'hemmx differenza kbira wara kollox ta' min nista' Knisja u min nista' dinja u fiha x'hemm ħażin. Mela aħna rridu ninqatgħu nsiru eremiti, u bdejt irraġuna b'dan mod. U qed tinsa li Alla stess jgħidlek li l-kumpanija ħażina tħassar. U hekk ġralek, kumpanija ħażina qed tħassarlek u qed tmewwitlek u qed tkessaħlek l-imħabba li kellek fil-bidu, l-imħabba lejn Kristu. Raġuni oħra li forsi waslitek li tlift l-ewwel imħabbedin. Jista' jkun li nsejt kemm int midjun lejn Kristu. Inqattaw ħafna ħin nitkellmu bejnietna fuq dottrini importanti, predestinazzjoni, santifikazzjoni, perseveranza, eħwe simili huwa tajjeb. Però jgħodu attenti, għax jista' jiġrilna illi ninsew lilu. U niffukaw fuq id-dottrini tiegħu. Nistgħu ninsew fejn konna darba, il-ħofra fonda fejn konna u min għalana minna. Fil-bidu bil-ħsieb, jekk tiftakru, nispera almenu kontu tieħdu kif ngħidu passiġġata sal-Kalvarju kuljum. U hemmhekk kontu tifqu u titaxqu b'dik id-dera tas-salib. U hemmhekk kuljum dik il-passiġġata kontu tmorru u tapprezzaw il-persuna x'għamel għalik li ma kienx jistħoqlok u affarijiet bħal daw. U llum rari tmur mixja sa dik l-għolja għax għandek affarijiet oħrajn. L-imħabba tal-bidu kesħet ukoll għax traskurajt ix-xirka ma' Ġesu, il-maħbub ta' ruħek. Forsi ħdimt u qed taħdem, stinkajt anka fl-għalqa tal-mulej huwa tajjeb, però nsejt il-mulej nnifsu. Nsejt il-mulej tax-xogħol. U fil-waqt li qiegħda jew qiegħed fix-xogħol tal-mulej. Iddedikajt ħafna ħin għal-qadi u bdejt naqqas mill-ħin fejn tixxierek miegħu personalment. U taqsam il-ħajja tiegħek ġurnata b'ġurnata. Kemm għadek matul il-jum terfa' ħsiebek, konxu li Ġesu qiegħed miegħek, titolbu l-għajnuna tfaħru matul il-jum qabel kont tagħmilha. Qabel kont tgħix il-ġurnata kollha fil-preżenza ta' Kristu. Imma forsi llum rari tiftakar fih, jew f'mumenti waħdiet biss. U dan huwa għaliex tlift l-ewwel imħabba. Dawn ħbieb huma ftit mir-raġunijiet sewwa illi jistgħu jkun ikkawżalkom id-deterjorament tal-ewwel imħabba. Forsi ma japplikawx għalik. Ħalli fidejk kull wieħed waħda minnkom biex teżaminaw ilkom infuskom. U tiskopru l-kawża vera, kif ngħidu d-duda, dik li lilek bil-mod il-mod rritek minn ġewwa. Dak tridu tagħmlu intom. Jistgħu jkunu dawn li semmejna, jistgħu jkunu daw oħrajn, jistgħu jkunu oħrajn. Imissa ħalli ngħidilkom xi nista' nagħmlu. Biex nirkupraw din l-imħabba. Alright, rajna x'tip ta' mħabba kienet, rajna l-għala, l-kawża, tlifnija, però tajjeb li naraw ukoll kif ir-rimedju. Anzi, qabel irid ngħidilkom, il-għala jmissna nerġgħu nirkuprawha, mhux biss kif nirkuprawha, ma ħansemmilkom 4 punti fil-qosor. Il-għala jaqblinna nirkupraw din l-imħabba li tlifna tal-bidu. L-ewwel nett. Jekk inti tassew wilt Alla, iben jew bint Alla, u tlift l-ewwel imħabba tiegħek, u minn tagħmel xejn biex terġi' tirkupra lura, ħajkollok l-inkwiet. Għaliex is-Sid jiddixxiplina il-min iħobb u jikkastiga kull iben li jilqa'. U tista' tibqa' ċert. Il-jekk ħajamel miegħek ukoll jekk tibqa' ma tagħmilx xi ħaġa biex tirkupra dik l-ewwel imħabba. Bħalissa forsi kollox kalm. Moqgħod attent għax kif jgħidu dik il-kalma tista' tkun il-kalma ta' qabel it-tempesta. Għaliex hu missierek jekk l-ewwel imħabba tiegħek kesħet u se tibqa' ma tagħmel xejn, ħajiddixxiplinak biex terġa' lura. U d-dixxiplina tal-mulej aħna nafu mhijiex sabiħa. Id-dixxiplina tal-mulej ġieli tkun kiefra. U għalhekk jaqblinna nerġgħu lura l-ewwel imħabba. Mhux biss. Jekk imħabba tiegħek kesħet u tibqa' ma tagħmel xejn minn issa, nassigurak li l-affarijiet, il-qagħda tiegħek mhux ħatibqa' kif inhi.
ħati grava. Għat jasal jum fejn ħassib ruħek affaċċjat b'tentazzjoni, ċirkostanza diffiċli fil-ħajja tiegħek, afflizzjoni, problema, u f'kolb ħad iġġarraf. Kif iġġarfu oħrajn qabilna, ħad iġġarraf. U anke jekk il-mulej jirrestawrak, kif fil-fatt dejjem jagħmel ma' niesu, il-konsegwenzi tal-waqa' tiegħek tibqa' ġorrom int u dawk ta' madwarek għal omrok. Il-mistħija forsi l-għali dana għalkemm terġa' tkun restawrat ħatibqa' ġorru kemm iddum ħaj. It-tielet raġuni l-għala jmissna niskopru nerġgħu mill-ġdid l-imħabba tal-bidu. X'se tgħid id-dinja, il-familja tiegħek, il-kollegi tiegħek dwarek jekk titlef l-imħabba li kellek. Dwar Alla, għax aħjar taħseb aktar minn taħseb fik ukoll taħseb fuq Alla. X'se jgħidu? Arah illum, arah qabel kollu mulej, kollu għax jekk tajt il-Bibja, kollu tagħmel xekk għax ġnub, arah illum x'differenza? X'differenza tara isu aħna. Ara x'ħatajt id-dinja jekk titlef l-ewwel imħabba tiegħek u ma tagħmel xejn. Sħabek fuq ix-xogħol. Ir-reputazzjoni kemm tiegħek imma b'mod speċjali ta' Alla ħadbati. Ir-raba' u l-aħħar ħsieb huwa u ngħidu bil-biża' wkoll, jiġifieri b'ċertu responsabilità, aħseb. Għax huwa ħsieb li jmissu jkexkixna u mhux biss biex ibeżżana, ma biex jimbuttana ħalli vera nagħmlu xi ħaġa u nerġgħu niskopru l-ewwel imħabba tagħna. Aħseb naqra. Jista' jkun li tlift l-imħabba tiegħek tal-bidu għax fil-verità qatt ma kont imwieled minn ġdid. Tafu li xi wħud minn dawk il-marki da deterjorament li semmejna fil-bidu. Dawk il-wħud mill-marki jistgħu jkunu evidenza ta' nuqqas ta' konverżjoni. Għadna, m'għandekx ħeġġa, tlift il-ħeġġa, għat-talb, għal-kelma, dawk jistgħu jkunu sinjal li l-imħabtek birdet. Però jistgħu jkunu wkoll evidenza li jint fil-fatt qatt ma konvertejt. Jistgħu jkun illi inti minn għalik qed ħobbejt il-Kristu meta mhux hekk. U dan ta' min tistaqsija tafu għaliex? Għaliex intkom suppost tafu illi dwar xi ħud intqal dal-kliem. Dawn telqu minn fostna għax fil-fatt ma kinux minn tagħna. Għaliex kieku kienu minn tagħna, bla dubju kienu jibqgħu magħna. Imma dawn ħarġu biex jidhru, biex tkun provata l-evidenza li mhux kollha huma tagħna. Għalhekk jekk ħatibqa' ma tagħmel xejn, ngħidlek erġa' ħsibha u kkunsidra li ma tmurx inti qed tqarraq bik innifsek dwar l-istat li int. Min għalik ikkonvertejt u fil-fatt ma konvertejt xejn għax kieku ma kontx titlef din l-ewwel imħabba tiegħek. Mela kif ħanirkuprawha din l-imħabba li tlifna? Dan li ġej fil-qosor u dak li jmissna nagħmlu. Alright, din ir-riċetta li t-tabib ta' ruħek li huwa l-aqwa tabib jagħtik. U din hija riċetta li ħad tisma' li timxi magħha, mhux biss tismagħha u taqbel magħha, kemm il-darba trid iġġedded imħabbtek. Vers 5, it-tieni kapitlu ta' Rivelazzjoni rajna jgħid hekk. Ftakar mela mnejn waqgħet, indem u għamel l-opri li għamilt għall-ewwel. 3 ordnijiet. Ftakar, indem u għamel, jew irrepeti. L-ewwel net ftakar, illum għamilna ħafna minn dan. Kif u kemm kont tħobb lil Ġesu fil-bidu, ftakar. Ftakar mnejn waqgħet. Qabbel l-istat li qiegħed jew li qiegħda preżenti ma' dak li kont. U ammetti kull nuqqas, kull deterjorament, ammettih. Toqgħodx tipprova tiġġustifika lilek innifsek. Oqgħodu attenti, għax hawn min jgħidlek isma'jna m'għadniex ta' dik m'għadix hekk l-imħabba tal-bidu, però għax inbidlet. Għax inbidlet, u normali li l-imħabba tinbidel. Jekk ma jgħidulekx ukoll isma' għax immaturajt.
Il-mħabba issa maturajt qabel kont għadni vavu, dik it-tip ta' mħabba tal-vavi, jekk taħseb. Kieku għalfejn jgħidilna tal-klim Ġesu. Ma tagħmilx sens qed jgħidlek, tlift l-ewwel imħabba jekk dika normali li titlif għax immaturajt, għodu attenti minn dar raġunament, għax ħafna jirraġunaw hekk. Ħafna jirraġunaw hekk. U hemm affarijiet mela li kienu għal dak iż-żmien, però mhux dan li semmejna. Mhux dan li semmejna. Għalhekk għodu attenti. Kun naf, kun sinċir, għaliex l-oħrajn tqarra bik innifsek tqarra imma b'Ġesu ma tistax tqarra għax kif rajna naf u jaf verament l-imħabba tiegħek ix taħraq ġenwina jew ix kiesħa u birda. Mela ftakar u t-tieni net indem. Il-verb użat hawnhekk fl-oriġinal mhux biss indem għandu iktar pis għax jgħidlek indem kompletament. Alright? Jiġifieri b'mod sħiħ mhux bil-biċċiet. U dan tagħmlu żewġ affarijiet. L-ewwel nett skopri eżattament kif għadna x'berritlek imħabblek. Il-kawża vera kont qed tiġri tajjeb. Kont qed tagħmel progress. Kont sejjer sewwa. Min jew xi xfixklek għaliex xi ħaġa jew xi ħadd fixklitek skopri l-kawża partikolari. Barra li tiskopri wkoll trid tagħmel xi ħaġa oħra. Telimina. Aċċata kompletament minn ħajja tiegħek. L-istorja ta' Akan ġieli smajtuni anke jiena nitkellem fuqha aqrawha tafu x'għamlulu l-lut lil Akan x'inskoprew li kien il-kawża tat-telfa tagħhom, tafu x'għamlulu? Isma'wa. Ħaġruh bil-ġebel lilu u lil familtu, ħarquhom bin-nar u waqfu fuqhom borġ bil-ġebel li għadu għaw sal-lum. Hekk trid tiddilja madnub. Mhux biss tħaġru dan, lilu l-familtu. Mhux biss aħarqu bin-nar, mhux biss għad tieħbor ġebel li jibqem, mhux żewġ ġebliet. Hekk tiddilja meta tiskopri l-kawża tad-deterjorament tal-ewwel imħabba. Hekk trid tiddilja magħha li tqaċċata. Anke hawnhekk toqgħodx tipprova tiġġustifika, toqgħodx tagħti u tagħmel kompromessi għall-mewt. Għall-mewt għax dik ikkawżatlek l-istat il-qagħda li qiegħed fih. It-tielet mela. Ftakar indem kompletament u wkoll għamel jgħidilna Ġesu. Itina wkoll il-kmand. Għamel. Irrepeti dawk il-prattiċi spiritwali li kont tagħmel qabel u lillum m'għadekx tagħmel. Għamel dak li kont tagħmel meta qalbek u mħabbtek għal Kristu kienet taħraq u tikwi. Dak iż-żmien hekk kienet u kont tagħmel ċertu affarijiet. Erġa' milhom. Illum qed tagħmel affarijiet li ma kontx tagħmel dak iż-żmien anke dawk tagħmilhomx u kunu partikolari. Ħanġibilkom eżempju, darba wieħed qalli li waħda mill-kawżiet li skopra, tgħidu li biex inġej, illi imħabtu bdiet tibreta fuq kienet li kien iqum filgħodu u dak kien imur mill-ewwel għat-talb. Ma kien ġara xejn. Qabad kull filgħodu jmur jidħol f'Messenger u joqgħod jara 5 minuti Facebook. Temnuni? Dik id-duda kienet dik, mbagħad beda jħossu ma jistax jitlob minn 5 minuti, 10 minuti, minn 10 minuti kwarta nofsija, mbagħad sareħin biex tmur għax-xogħol, qed taraw x'irridu nagħmlu aħna hemm. Jekk ma tiskoprix dik u tqaċċata, aqsek iddaħħalx mobile miegħek biex nieħdu eżempju ta' dan it-tali, hekk trid tagħmel. Skopri x'kienet u qaċċata kompletament. U dak li kont tagħmel dak iż-żmien kont inqum fil-5 ta' filgħodu, imma llum erġib ta' qum. L-aħwa, u l-fatt li tagħmel dal-emejjel taf jurik li l-indiema tiegħek it-tieni waħda hija reali. Għax l-indiema mingħajr azzjoni ma tiswa xejn. Inut li taħabbat fuq sidrek u tajt huwa vera ta' m'għadniex li kont jaħasra mulej, m'għadniex li kont. Daqshekk biss se tagħmel. L-indiema titlob azzjoni. Taw l-azzjoni tagħmilha f'dan li qed ngħidu. Għamel irrepeti l-prattiċi tal-bidu. L-aħwa, jekk ma nagħmlux dawn, u dana mhux pariri tiegħi, dawn sidna Ġesu qed jgħaddihomna, din ir-riċetta hu qed jagħtihilna, mhux jien jew xi bniedem ieħor, tistennix
li ħaterġa' tiskopri u terġa' tesperjenza l-imħabba li kellek tal-bidu. Kif jgħidu, tistennix li ħatfiq jekk it-tabib dik ir-riċetta taqbadha forsi tagħmilha f'inkwatru u tajtna prezza grazzi ta' ir-riċetta kemm sabiħa kemm hi effettiva. Biex tfiq li taqbad dik ir-riċetta, tmur tixtri l-mediċina u tieħu dik il-mediċina. Hekk il-kmand Alla, jekk irridu nerġgħu nirkupraw l-imħabba tal-bidu. Dak li qed jikmandana nagħmluh. Għax inkella m'għandniex ċans, m'għandniex ċans. U mhux biss, jekk ma tagħmlu xejn minn dan, għax il-versi kompli, allura taf x'hemm għalikom ukoll hemm it-teddida tal-mulej. Għaliex fit-tieni parti ta' vers 5 jgħidilna hekk. Inkella, jekk ma tagħmilx dan, se niġi malajr għalik u nneħħi l-gandlir tiegħi minn postu. Jekk ma tindimx. Fi ftit kliem ħaniġġudikak. Mis-sabar il-mulej ħajgħaddi għall-ġudizzju tiegħu. Ġesu għalinna jasal żmien fejn l-imħabba ta' ħafna għad tiksaħ. U din ir-realtà hija realtà nikkieta u hija realtà l-ħafna minnha. Okay? Taħsibx li int waħdek, taħsibx ħafna huma dawk li bħalna ngħaddu minn dan iż-żmien. Minkejja dak li għamel Kristu għalina, minkejja l-grazzja li tagħna, minkejja kemm għallimna, minkejja kemm mexxina fi triq xorta waħda, nibirdu. Imħabba tagħna tiksaħ, xorta. U hija ta' niket għalina li nammettuha, ma hija realtà ta' ħafna minnha. Minkejja li kun jixraqilna t-tifħir bħal Knisja t'Efesu mingħand Kristu, ikollna bżonn ukoll ta' tbeżbiża serja. Kif kellhom bżonn huma wkoll. Għaliex it-beżbiża tkun għax tlifna l-ewwel imħabba tagħna. U tinsew qatt li l-imħabba hija l-iktar ħaġa li jrid minna Kristu. Ftakru għadi. L-iktar ħaġa li jrid minna Kristu huwa li tħobbu. Id-dutrini kollha tiegħek. Ix-xogħol kollu tiegħek, l-evanġeliżmu kollu tiegħek. Semmi kemm trid tajbin u jħu pjaċir, pero mhux ħajsodisfawh. Jekk m'intix qed tħobbu, imħabba taħraq. Jekk m'għandix imħabba, jgħid l-Apostlu, ma jien xejn. Jekk m'għandix l-imħabba, jgħid l-Apostlu, ma jiswieli xejn. Għalhekk il-mulej li ħobna, illum irid ukoll iwiddibna biex jirreġġana lura għal dik l-ewwel imħabba. Qatt tajt waqajt lura wisq. Għaw xi wħud li jgħidu le gravajt wisq. Mhux possibbli li jien nerġa' inġib lura dik l-imħabba. Qatt tajt hekk. Kif qal wieħed darba lid tal-grazzja twila biżżejjed biex tkun fejn tkun tilħek u terġa' tellak. Alright? Qatt minn f'dak il-post fejn lid tal-Alla mhix ħatilħek. Allura qatt ma temmen dik il-gidba tal-għadu li inti tajt gravajt illi issa m'hemmx tagħm għalik. Bħalma Alla rrestawra l-David, il-Pietru u oħrajn taħseb li mhux ħajrestawra lilek. Żgur ħajrestawrah. U dan jagħmlu hekk kif inti tiftakar, hekk kif inti tindem, hekk kif inti tirrepeti, imma wkoll fuq kollox tinsix ħaġa oħra. Dan isir hekk kif inti titlob. Jeħtieġ li ma dawn li semmejna inti titlob lilu għaliex hu jista' jerġa' jġedded fik dik l-imħabba tal-bidu. Itlob mod sempliċi, m'hemmx għalfejn ħafna kliem imżewwaq, itlob kliem dirett, toqgħod iddur mal-lewża, itlob talb sinċir, itlob fil-privat, itlob magħna l-ġemgħa meta nintaqgħu fil-laqgħa talb, talba kull darba nintaqgħu mulej ħalli l-imħabba tagħna terġa' taħraq, issir taħraq u ma tibridx, iju anke flimkien nitolbuh. Itlob ukoll mod perseveranti. Tiqafx titlob, kif qal tajjeb Bunyan għandna bżonn il-perseveranza f'dil ħaġa. Għaliex anke fl-avvanz tal-Pellegrin Bunyan qal hekk. Huwa aktar faċli li noħorġu mit-triq meta nkunu fiha, milli nerġgħu nitlu fiha meta nkunu barra. Huwa aktar faċli li niddevjaw l-imħabba tagħna tiksaħ, milli meta tiksaħ terġa' ssir taħraq. Għalhekk taqtax qalbek, ir-restawr jew żmien taħsib li ħatfaqqa subajk u ħaterġa' tiġi kif kont qabel fejn jidħol l-imħabba tiegħek lejn Kristu. Le, trid tippersevera,
trid titlob. Però nista' garantilek illi huwa il-mulej jerġa' jirrestawralek dik l-imħabba. U meta inti qed titolbu u qed tagħmel dan li semmejna, żgur dik hija talba li ħajisma' għax kienet talba hija rrida tiegħu kif rajna dal-għodu. Għalhekk jalla dawk fostna li tlifna din l-imħabba nerġgħu niskopru għallum. Rajt illum qabel għada. U kelma tal-aħħar. Jekk forsi għaw xi wħud minna illi m'għandkomx idea ta' din l-imħabba. Illi meta kont tinsemmilkom tiftakru kif kellkom dik il-ħeġġa talb u inti tajt m'għandix idea. Tiftakru kif rid tixxierek u inti tajt le qatt ma ddejt minna u kull ma semmejna forsi hawn xi ħadd li qed isma' jnaqqas idea ta' dan. M'għandix idea ta' dik l-imħabba li tħeġġek, m'għandix idea ta' dik l-imħabba li tagħmlek sottomess. Qasbis naf xi ġifieri dik l-imħabba li tagħmilni ferħan fl-affarijiet talla fil-modijiet ta' qdusija, qas idea xi ġifieri li nirrid nagħti kollox il-Kristu, allura jalla anke għalik illum l-Ispiritu Santu itik ħajja ġdida. Itik dik il-ħajja ġdida jikkonvertik biex intu kol tkun taf xi ġifieri u tesperjenza din l-imħabba. U jalla kif tesperjenza bħalna wkoll tagħmel minn kollu biex iżomma taqbad friska. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see.